Bonġu lilek illi qiegħed tara dan il-video, video illi qed jiġi rrekordjat ftit mumenti biss wara rebħa ta' 3-1 li Inter ksibna kontra Torino iżda video li qiegħed joħroġ għalikom il-segwaċi u l-partitarji sportivi, speċjalment il-partitarji interisti, ftit mumenti wara din il-logħba li għadna kemm irbaħna fejn fiha l-Inter tlajna fit-tieni post u f'ġurnata fejn Atalanta u Lazio fallew, l-Inter nexxilna naprofittaw, nexxilna nirbħu u llum nista' ngħid illi kellna wirja tajba biss ħanibda naqra bl-azzjoni tal-gow tal-Libih Torino marru fil-vantaġġ fl-ewwel taqsima. Samir x'għamilt. Samir. L-ewwel nett awguri għaliex Handanovic illum ċoħe 3 filgħodu jalaq 36 sena, però Samir kun naf il-żball bħal dak li kieku flok sar f'San Siro sar fl-Istadium Nazzjonali jew sar fil-Hibs Ground jew sar fil-Viktor Tedesco u sar qudiem in-nies, probabbilment kont issib il-min jgħajrek ħallil għax dak kien żball purament tipiku ta' plejer li jkun biħlek il-logħba. Kieku r-riżultat baqa' web xejn jew nkella ma rbaħniex probabbli kont ħankun iżjed inkazzat għalik. Iżda almenu irbaħna it-taffa imma xorta waħda min-naħa tiegħi karta safra u nispera dak l-iżball ma nerġax narah. Għax inkella ma ttunix tort, speċjalment dawk li jkunu ħdejja l-Inter Club Malta jaraw il-logħb meta nitla l-klabb illum ma stajtx nitla minħabba eżiġenzi ta' blog meta nibda ngħajjar lil Handanovic ħallil. Imma, insomma, it-tieni taqsima mbagħad anke fl-ewwel taqsima llum naħseb konna tajbin ħafna. Oġbuni ħafna l-attakkanti llum. Sew Sanchez għalkemm ma skurjax u sew Lautaro Martinez li dew grazzjas fl-aħħar skurja. Għamlu ħafna dirty work u kienu strumentali biex Inter irbaħna din il-logħba. Tajjeb ukoll kien Ashley Young, ovvjament minn ta' nara plejer Ingliż li jilgħab mal-Inter jiskurja, ovvjament din hija xi ħaġa li timlini biżjed sodisfazzjon. Ħadd pjaċir ukoll rajt il-Godin jiskurja llum. Daqqa ta' ras minn corner, ballun tipiku ta' Godin. Insomma, kollox ma kollox kienet rebħa tajba, issa rridu nħarsu lejn nar il-ħamis li ġej meta niltaqgħu kontra Spal u nittamaw li nkomplu niddefendu sa dan it-tieni post li għandna iva għandna punti ndaqs ma' Lazio u m'għandna konfront dirett aħjar. Għalkemm jien xorta nibqa' ngħid illi naħseb il-ġlieda tat-tieni post se tibqa' sal-aħħar ma ninsewx il-aħħar ġurnata għandna Atalanta Inter ukoll. Allum ħanqaf hawnhekk, inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed kontenut ta' videos, video lok se jitlob tal-Inter se jidħol Formula 1, klik. Inkitbu ukoll fuq l-istazzjon ta' Facebook għal kontenut ġurnalistiku Antonello Sports Blog, klik. Inkitbu fuq Twitch il-lejla 3 filgħaxija fid-9:15 2010 goes to Zandvoort tellieqa fuq iċ-ċirkwit Olandiż ta' Zandvoort fuq l-istazzjon ta' Twitch flimkien mal-gamers ta' Velocity Esports Racing. Klik. Kif tagħmlu da 3 affarijiet, nawguralkom il-ġurnata tajba iżda fuq kollox għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tal-ġurnata tajba u ħodu ħsieb.